Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Paċi ma'kom eżisu nilqakom għal din il-quddisa. Ejjew nibdew dan il-mument, forsi ġejna hawnhekk xi wħud minna xi ftit mill-bogħod biex inqedu l-intenzjonijiet tagħna quddiem Alla. Ma kemm hu tajjeb narfu illi l-mulej antiċipana isejħilna minn qabel biex nimxu warajh kif ħanisimgħu llum fl-Evanġelju. Ejja nibdew billi nitolbu maħfra lil Alla forsi ta' kemm ma narfux nerfgħu salibna u nimxu warajh fil-ħajja tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Ejjew infaħru lil Alla, glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Eben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħi d-nubiet tad-dinja ħenna lejna. Int li tneħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qed fuq l-emin tal-Missier ħenna lejna. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Noffru din il-quddisa l-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Nitolbu. O Alla, inti tajtna il-fidwa u għammiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bitjieba lejlu liet eżist tiegħek biex daw kollha li jemmnu fik Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Erf.
Min jista' jaraf ħsieb Alla? Min jista' jifhem xi jrid il-mulej? Beżżija huma ħsibijiet il-bnedmin u kull pjan tagħna mhu xejn fi żgur. Għax ruħna mtaqla ġisem li jitħassar, war ruħ li taħseb u pis it-tafar li fih tagħmmar. Bilkemm nistgħu nintebħu xem fuq l-art u bit-tbatija nsibu dak li hu taħt għajnejna. Mela, min jista' jitkixxef fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Min qatt għaraf ir-rieda tiegħek jekk int innifsek ma tajtux l-erf u ma baċ fuqu mill-għol l-ispirtu qaddis tiegħek. Hekk saru dritti triqat in-nies tal-art. Hekk talmu l-bnedmin dak li jogħġob lilek u salvaw bis-saħħa tal-erf. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, mulej intken għalina, mulej intken għalina. Intraġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Ngħidu, mulej intken għalina. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrad u jħaddar, fil-għaxija jitbiel u jinxef. Ngħidu, mulej intken għalina. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm se ddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Ngħidu, mulej intken għalina. Imlina kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna. Wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna. Wetta iva xogħol idejna. Ngħidu, mulej intken għalina. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lil Filomen. Għażiż, jiena Pawlu raġel xwejjaħ u issa priġunier ta' Ġesu Kristu. Qiegħed nitolbok bil-ħerqa għal ibni li jien nissilt fil-ktajjen għal Oneżimu. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex kif jien fil-ħabs għall-Evanġelju idur bija minn flokoku. Iżda ma rrid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidhirlek int biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk u telaq minn miegħek għal ftit biex int terġa' tiksbu lura għal dejjem, mhux iktar bħala l-sir, imma xi ħaġa aktar minn il-sir, bħala ħuk għażiż. Għażiż fuq kollox għalija, imma kemm iktar għalik skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela, jekk inti qalb waħda miegħi, ilqgħu bħalli kieku kont jien, il-kelma tal-mulej. Alleluja. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien kotra kbira ta' nies kienet mixja ma' Ġesu. U dar lejhom u qalilhom, min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobodx il-missieru u l-ommu u l-martu u l-uliedu u l-ħutu subinu bniet u saħansitra lilu nnifsu
min ma jerfax salibu u jimxi warajja, da ma jistax ikun disċiplu tiegħi. Għax minn minnkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel nett iqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex ikun jista' jwassal sal-aħħar. Għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda jweqqgħu għaċ-ċajt u jgħid dal-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila jkompli sal-aħħar. Jew liema sultan ikun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jekk jistax 10,000 raġel iħabbata ma min ġejju għalih b'20,000 ruħ. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu l-bogħod ikollu jibatlu ambaxxata biex jitolbu l-ftehim għall-paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun disċiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Aħna xi kultant ngħidu int fejn rasek. U donnu l-qari tal-lum qed jgħidilna u fejn qalbek? Fejn tistrieħ qalbek? Għal min qed tgħix? Għal xiex qed tgħix? U nerġgħu nidħlu ftit iktar fil-fond għax il-kelma tal-la trid tagħmlilna ħafna ġid. Fejn tistrieħ qalbi? Ħafna nies jidħlu tapin u jgħidulek Alla rwieħ kemm hawn paċi. Imma qalb il-maltemp temm barra. Fejn tistrieħ qalbi? U għalhekk Ġesu llum qed ikellemna x'jiġi l-ewwel f'ħajtek. Min? Fejn l-iskala tal-valuri x'jiġi l-ewwel, it-tieni u t-tielet? L-ibna l-affarijiet ta' taħt fuq ħammuru bil-mod. Dak il-kmandament li jgħidilna weġġaħ il-missierek u l-ommok, jiġifieri irrispettawhom. Ġenituri irrispettaw l-uliedkom, imma ulied weġġaħ, mhux weġġa, għati rispett lill-eżiż ġenituri. Issa hawnhekk qed jgħidilna min iħobb lill-ġenituri iktar minni qed jgħidilna biex inħobbuhom. Imma jista' jkun li hemm nies hawnhekk isemma ħafna. Ma tistax tkun disċiplu tiegħi jekk saħansitra fl-iktar relazzjonijiet qrib, hawnhekk qed isemmi relazzjoni tad-demm bejn ġenituri u ulied, aħwa subin u bniet jgħid. Il-martu, ir-relazzjoni, mhux biss mal-mara jew mar-raġel imma wkoll mar-ulied. Ma jkunx disċiplu tiegħi min jitlef il-paċi ta' qalbu għax poġġa n-nies qabel Alla. Anke nies li l-kmandament qed jgħidilna irrispettawhom, ħu ħsiebhom, ħobbhom, imma tħallix li xi ħadd joħodlok post Alla u jkompli jgħid. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun disċiplu tiegħi. Jien nimxi wara Ġesu mhux billi nerfa salib ħadd ieħor, dik nagħmilha żgur. Aħna għandna hobby nerfu salib ħadd ieħor anke fuq is-social media. Imma Ġesu li qed jerfa' s-salib tiegħi u tiegħek u qed iġorridnu bit-tagħna, s-salib tagħna qed jgħid erfa' salibek kuljum
Għax kull jum hemm salib jew domna. Imma mbagħad hija warajja. Jien ma ħallejtikx waħdek. Jien ġarrejt is-salib għalik. U mbagħad ikompli jgħid żewġ eżempji. Jifier Ġesu qed jgħidilna isma' dabbar rasek. Ħabbel moħħok, ikkalkula. U hawnhekk jagħti żewġ parabboli. Xi ħadd li beda jibni u waqaf. Nofs triq ma temx ix-xogħol. U ieħor li kien sejjer għall-gwerra b'10,000 raġel u ħajħabbata minn ġejja għalih b'20,000 ruħ. X'qed jgħidilna Ġesu hawnhekk? Ikkalkula tajjeb. X'qegħdin nagħmlu hawn? U jekk qedtilkom qabel fejn rasek jew fejn qalbek, ikkalkula sewwa. X'se jibqa'? X'se jibqa' minn dal-inkwiet, minn dal-ġlied? X'se jibqa'? Meta dak kollu li naraw, in-nies kollha li hawn madwarna llum hawn għada mhux hawn. Xi ħaġa tiegħi taħt rasi illi mhix ħadkun tiegħi għax tal-kefen bla bwiet. Allura irrid inħabber rasi u ngħid u issa u wara dejn u imbagħad min għaqli jikkalkula fejn jiġi Alla. Mhux ħallih fuq l-iskaffa. Mhux jaħseb li mess is-sema bideħ. Imma jgħid fejn hu Alla f'ħajti u f'qalbi, fejn jidħol Alla fil-Knisja, f'ħajti. F'dak li niddeċiedi, f'dak li ngħid, f'dak li nagħmel. Imma l-iktar li jkolli l-paċi f'qalbi. Xi fisser? Naf fejn jinsejjer. Naf x'qed nibni, għax min ma jibnix iħott. Min ma jibnix l-affarijiet tar-ruħ, il-valuri, iħott. L-ilma qiegħed, tafu x'jagħmel. U hekk issir ħajjitna. Ħanispiċċa. Għandna kliem sabiħ. Meħud mill-ittra ta' San Pawl il-Filemon. U jgħidlu, jien ma rrid nagħmel xejn. Jekk ma tidhirx fija il-qawwa t'Alla. Aħna maħniex perfetti. Għandna bżonn il-qawwa t'Alla. Aħna midinbin. Għandna bżonn il-maħfra t'Alla. Aħna bnedmin limitati. Għandna bżonn dak li hu kollox għalina. Il-bidu u t-tmiem. Mnejn tlaqna u fejn irridu naslu l-eternità. Madonna ta' Pinu, ġejna hawnhekk għax inħobbuk. Għax inħobbuk qed nisimgħu l-Ġesu jgħidilna iddeċiedu mhux max-xitan u Alla. Mhux mal-affarijiet tad-dinja jew man-nies tad-dinja u ninsa lil Alla. Mhux jien il-jien. L-ewwel jien, it-tieni jien. Niġi naqgħu nqum minn kulħadd. U ninsa mhux biss il-ġenituri, il-ħbieb, il-mart, il-żewġ, il-uliedi, imma ninsa lil Alla biex imbagħad ninsa lili nnifsi. Ejju nkunu nies bil-għaqal. L-għaqal jiswa l-flus. Kien jgħid missieri Alla jaħfirlu. L-għaqal. Ejju nkomplu hekk din il-qudiesa. F'dan is-santwarju għażiż. Ekku nindunaw fejn rasi. Imma l-iktar fejn qalbi ssib il-paċi.
من alla veru. Nissel mux mamul, natura wahda mal-missier u bieħsar kollox. Nizel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tana. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Sarbuħa lejn bata ta' Ponsi Pilatu, mitu difnu u f'tilet jum għamen bejn mwit skont il-kodba mqazza. L-emin tal-messir u għandu jerġa' jġib il-glorja biex l-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu l-mulej li għati l-ħajja li ġej mill-missier u mill-leben li jumu mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-leben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' tnubin. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien. Min irid jimxi warajja. Kabbar fina mulej, kattar fina xewqa li verament nimxu warajk. Billi narfu natuk il-priorità fil-ħajja tagħna. Għalhekk induru lejk u minn qalbna nofrulek dawn it-talbiet tagħna. F'dawn is-sigħat ħanħarsu lejn dawk li jridu jkunu dixxipli ta' Ġesu, Carlo Acutis u Pier Giorgio Frassati. Għada jiġu dikjarati għad-disin. Hekk nitolbu għal dan iż-żagħżugħ l-ewwel qaddis tal-millenju biex jgħin lilna ħalli bħala Knisja nagħtu lill-Alla lil Ġesu l-ewwel post fil-qalb tagħna, nitolbu is-simana. Niġu hawnhekk biex insibu l-paċi. Uħud minna nkunu mweġġejn fir-relazzjonijiet tal-koppja, tal-familja, relazzjonijiet bejn ġenituri u wlied, il-kollegi fuq il-post tax-xogħol, fl-edukazzjoni, fl-istudju, fil-knisja. Hekk jew nitolbu għal fejqan, għal paċi fil-familji, fart welidna, fi qlubna u fid-dinja kollha nitolbu. Għaw xi nies li qed jgħidu grazzi l-Madonna ta' Pinu. 8 snin ilu bħallum seħħ miraklu fuq wieħed żagħżugħ bl-interċessjoni tal-Madonna. Għaw min qed jgħid grazzi imma għaw ħafna oħrajn li ma qalowx il-grazzja. Ejjew nitolbu għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, nitolbu is-simana. L-eżistana mejtin biex il-mulejja tihom il-premju tal-ġenna, nitolbu. Illum nitolbu għal Fadi Rosmar, hekk dan is-saċerdot li jaħdem fil-komunitajiet tagħna f'Malta, ma partikolarment għal it-tfal u ż-żgħażagħ, il-familja tiegħu, il-ġenituri tiegħu, il-vokazzjonijiet. Nitolbu għal reliġjużi, vokazzjonijiet reliġjużi u persuni konsagrati. Nofrulek mulej dan it-talb tagħna u tant talb ieħor li hemm fil-qlub tagħna li mhux dejjem nafu nfissru l-kliem. Ma kif qegħdin hawnhekk nofruhomlok ukoll minn idejn Omna Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej li dejk is-sakrifiċċju. Glorja tissu, il-ħtiġijiet tagħna, l-Knisja mqazza kollha fihom. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfewhom lejn il-mulej. Niżu ħajjer lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Huwa sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Huwa tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt għad-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej, aħna l-koll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, kbirek miġġej fis-seb il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes, għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem, id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajja qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun l-isqof tagħna Anton u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu fit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk
għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jenata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eżisejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema hekk fl-art, obżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La daħalniex it-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena il-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salva, il-qawwa, il-glorja għaddej. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. U għatija slim il-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il-xulxin. Ħaruf Alla li tneħi d-nubiet tad-dinja enna lilna. Danu l-ħaruf Alla. Danu Ġesu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun. Taqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Ġesu, la tħallini qatt ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Cristo
Mulej inti titma l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' dunja kbar mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja ta' dejjem u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Jekk joġobkom ħanamlilkom ftit avviżi fl-aħħar tal-qudiesa ngħidu 3 Ave Marijiet. Aħna konxi kemm nies jgħidulna jitolbu għalina, jibatulni imma hawnhekk fostkom hawn ukoll min għandu bżonn. Ħanejdu 3 Ave Marijiet għal min jixtieq jibqa' kif talbet il-Madonna minn das-santwarju l-Karmela Grima. Imbagħad wara min irid minnkom kif soltu nagħmlu nhar ta' Sibt, nidħlu fil-kappella jekk hawn preżentazzjoni ta' trabi, jekk hawn min qed jitlob xi grazzja partikolari, ikollna mument qasir ta' talb għal min jixtieq jidħol fil-kappella fejn hemm il-kwadru tal-Madonna. Għada id-dedikat il-Karlo Acutis, intom uħerġin hemm il-bulettin, intom uħerġin mis-santwarju tistgħu tieħdu kopja. Ukoll hemm żagħżugħ hemm barra li kiteb ktieb il-passjoni tad-depressjoni ħareġ minna. Rixtieq li wassal dal-messaġġ u min jikseb il-ktieb tal-poeżiji li kiteb nagħtu donazzjoni min jixtieq ta' 10 euro għal Community Chest Fund. Il-quddies fil-Vitorja hawnhekk Jum Nazzjonali Festa tal-Madonna se jkun 7:30, 8:30, 10, 11:15, attenti fil-għaxija 6:30, mentri fil-5 ta' wara nofsinhar fid-dar ta' French tal-Arb, fil-parroċċa tal-Arb, jingħati r-Rużarju fil-Festa tal-Vitorja, fil-5 ta' wara nofsinhar fid-dar tiegħu. Fil-11 ta' Settembru il-ħamis min jista' minkom ħanamlu t-tindif tas-santwarju. Nibdew fis-7 ta' filgħaxija. Sija waħda, imma min jista' minkom in-nies ta' hawnhekk ejjew tuna daqqatit. Qabel il-barka tal-aħħar nixtieq nirringrazzjak Monsignor Cammerrefalo ta' l-opportunità li nqaddes hawnhekk u nixtieq nawguralek ukoll fil-bidu ta' dan il-ministeru tiegħek f'dan is-santwarju. Nifirħulek u nitolbu għalek. Il-mulej ma'kom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben, l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsnek fuqna dejjem żomm. Morru u għixu fil-paċi ta' Kristu.